Is-Sibt, 5 ta' April, l-ewwel jum fil-kariga għal President Mary Louise Colero Preca, jum li beda b'Konferenza Ewropea dwar it-tfal. Wara l-ġurnata impenjattiva tal-ġimgħa fejn il-President tar-Repubblika kellha attivitajiet ma jaqtaw xejn mis-satejn ta' wara nofsinhar sal-11 ta' bil-lejl, il-President xorta waħda deret mimlija enerġija. Lesta l-jum ta' xogħol ta' ħidma imħeġġa mir-rispons li tal-poplu. Asaħseb għandi klim biżżejjed biex napprezza ir-rispett u l-imħabba li wrew in-nies il-bieraħ. Żewġa Edgar Prega kien impressjonat bil-laqa kbira li tagħhom il-poplu Malti Wawċi. L-esperjenza sabiħ ħafna. Bl-ikbar multa ngħid li ma xraqlix dan kollu biex minni xaħem ħadd ieħor. Dan kollu jfisser iktar responsabilità. Jiena impenjata biex ngħaddi lura dil-fiduċja kbira li l-poplu Malti Wawċi għadda fuqi b'ħidma kbira li rrid nagħmel tul il-5 snin tal-Presidenza. Biex tagħmel dan kollu għandha l-appoġġ tal-poplu, iżda wkoll ta' dak li mill-ġimgħa sar il-First Gentleman ta' pajjiżna. Jalla da 5 snin inkun ta' spalla l-mara tiegħi, ħadd tagħmel il-ġid u nagħmlu poplu tagħna iktar muqut, iktar kuntent u bħal pajjiż li naqdu dejjem aktar.